Kull spiżerija f'Malta u f'Għawdex għandha mhux biss prodott għal kull tip ta' sola, imma wkoll għażla ta' ditti differenti ta' misturi. Dan ikkonfermah ma' One News iċ-Chairperson tal-Awtorità Maltija tal-Mediċini, il-Professur Anthony Saracino Inglot, f'intervista li saret it-tlieta filgħodu fid-dawl tan-nuqqas ta' mediċini li hawn bħalissa madwar id-dinja kollha. Il-Professur spjega wkoll kif ftit tal-ġranet ilu waslet f'Malta konsenja ta' Coamoxiclav, jew kif inhu magħruf aħjar Augmentin, li kien hawn domanda qawwija għalih minħabba l-irjieħat u l-mart tax-xitwa. Fi żmien qasir ħafna, fi ftit ġranet, jiġifieri, waslu f'Malta konsinja ta' dan il-prodott minn sorsi differenti. Fil-fatt, jekk tosserva nhar il-Ħadd fiċ-Ċejna u rajna x'kien hawn available ta' dan il-prodott fl-ispiżeriji u l-ispiżeriji fejn is-soltu kien pereżempju iżommu ngħidu aħna 10 minn dan il-prodott għal bżonnijiet ta' nhar ta' Ħadd, dikinhar kellhom mal-20 sirab. Il-Professur Saracino Inglot spjega kif fl-ispiżeriji f'Malta imdorrin insibu xelta ta' ditti differenti tal-istess prodott li klinikament ikunu ekwivalenti għal xulxin. Hawn Malta mdorrin li nirrispettaw l-idea tal-pazjent jekk jixtieq prodott avolja huwa l-istess bħal-ieħor fuq l-ieħor jew jekk tabib jixtieq jikteb bit-trade name prodott minn flok ieħor jikteb hekk. Però dana mhuwiex kif mixja s-sistema internazzjonali fej id-deċiżjoni ta' liema prodott jingħata li jkun ekwivalenti qed tittieħed mill-ispiżjar. Fil-waqt li saħaq li wieħed dejjem għandu jkollu fiduċja fl-opinjoni tal-ispiżjar, il-professur spjega kif din is-sitwazzjoni kienet qed tiġri fejn jitlu l-misturi għas-sola. Naw xi ftit nuqqas forsi ta' xi prodotti indikati għal sola spesifika, però l-ispiżjar malajr ġab xelta oħra ta' prodotti. U llum nistgħu ngħidu li kull spiżerija għandha mhux biss prodott għal kull tip ta' sola, imma għandha wkoll xelta ta' prodotti. Il-Professur Saracino Inglot spjega kif l-awtorità qed taħdem lejl u nhar biex tassigura l-aċċess u l-wasliet tal-mediċini f'pajjiżna. Fil-fatt, fl-aħħar jiem l-Awtorità Maltija l-Mediċini irrakkomandat aktar minn 800 awtorizzazzjoni speċjali għall-użu ta' mediċini li jinsabu nieqsa fl-Unjoni Ewropea u li saru aċċessibbli għas-suq Malti din is-sena. Dan grazzi għal dipartiment speċjalizzat fih dan l-awtorità li kontinwament jiġbor l-informazzjoni dwar l-aċċess għall-mediċini. Dawn il-unit jaħdem billi permezz tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika itija parir biex toħroġ liċenza speċjali fejn ikun fl-interess tas-saħħa pubblika. Ġifieri jekk ikun hemm interess tas-saħħa pubblika, fi żmien tista' tgħid 48 siegħa aħna noħorġu permess speċjali li jsejjaħ Article 20. Tal-permess iħalli li tidħol mediċina mill-aktar fis.